Ma 3700 immigrant ġew salvati waqt li kienu bejn sema u ilma viċin il-kosta Libjana bejn is-Sibt u l-Ħadd filgħodu. Kelliem mal-Gwardja tal-Kosta Taljana qal li operazzjonijiet bħal dawn baqgħu għaddejjin tul il-jum tal-Ħadd. L-awtoritajiet Taljani qalu li l-immigranti kienu salvati minn bastimenti Taljani u Franċiżi fi 17 l-operazzjoni differenti. L-immigranti ttieħdu kollha lejn l-Italja. Fost dawk salvati minn petrol boat Franċiża kien hemm 217 persuna li kienu abbord dinghies. B'rabta ma' dan il-każ, l-awtoritajiet Franċiżi arrestaw żewġ persuni li qed ikunu ssuspettati bit-traffikar tan-nies li wkoll ingħataw f'idejn l-awtoritajiet Taljani. Din kienet l-ewwel operazzjoni ta' Franza mindu fit-23 ta' April il-mexxejja Ewropej iddeċidew li jżidu r-rondi tassa fil-Baħar Mediterran. Dan wara li madwar 800 immigrant mietu f'April meta d-dgħajsa li kienu abbord inqelbet, l-ikbar ammont ta' ħajjiet li ntilfu fit-traġedja waħda. 28 persuna biss salvaw. Traċedja li waslet għal appell umanitarju u għeda Ewropea biex jiżdiedu l-isforzi għal iktar salvataġġ.